Ix-xogħol fuq il-Marsa-Ħamrun bypass b'investiment ta' 5 miljun euro jinsab fi stadju avvanzat. Kif it-tnejn filgħodu beda x-xogħol biex jinfetħu żewġ korsiji ġodda waqt li temporanjament jingħalqu dawk eżistenti sabiex jinbnew mill-ġdid. Il-perit tal-proġett Sara Paċ spjegatilna li ż-żewġ korsiji tal-karreġġjata fid-direzzjoni tan-Nofsinhar mill-imrieħel lejn il-Marsa se jċċaqalqu b'mod temporanju għaż-żewġ korsiji li għadhom kemm inbnew. B'hekk il-kuntrattur ikun jista' jkompli b'ħidmietu. Bażikament se jkun qed jagħmel is-central strip, xi xogħlijiet ta' servizzi biex imbagħad finalment jagħti l-bażi u l-asfalt għall-karreġġjata għan-nofsinhar ta' Malta. B'dan il-proċess it-triq se tibqa' miftuħa għall-ivvjaġġar fiż-żewġ direzzjonijiet u minħabba d-direzzjonijiet temporani fosthom limiti ta' veloċità mnaqsa min jagħmel użu minn din it-triq qed jintalab isuq b'iktar kawtela. Kif dan ix-xogħol ikun wasal biex jitlesta, tinbena mill-ġdid il-karreġġjata ta' Tramuntana mill-Marsa u ħall-Qormi lejn l-imrieħel u l-mini ta' Santa Venera. B'hekk fl-aħħar tal-proġett din it-triq titwessa b'żewġ korsiji ġodda, waħda f'kull direzzjoni. Finalment dan il-proġett se jgħin biex inneħħu l-bottlenecks li hemm eżatt kif toħroġ mill-mini ta' Santa Venera. Il-proġett fil-fatt issa ħajkolna 3 lanes sejrin lejn naħa tal-Marsa kif ukoll l-istess 3 lanes sejrin in-naħa ta' Tramuntana ta' Malta. Il-ftuħ ta' korsija ġdida lejn it-Tramuntana se jwassal biex it-traffiku minn ħall-Qormi jista' jibqa' għaddej dritt lejn l-imrieħel mingħajr il-bżonn li jaqleb minn korsija l-oħra. Dan ifisser anke inqas riskji ta' inċident. Dan il-proġett oriġinarjament kien ippjanat li jitlesta f'April tas-sena d-dieħla, madankollu il-ħidma qabdet pass tajjeb tant li infrastruttura Malta qed timmira li tiftaħ is-sitt korsiji ta' din it-triq sal-aħħar ta' din is-sena.